Kulħadd filgħodu ġurnata mill-isbaħ ninsabu hawnhekk propju fil-Baviera, il-Belt Valletta, fejn għatta bikers dal-għodu bakrulu kmieni biex huma wkoll ikunu parti minn din il-bike ride li kellha għam partikolari. Tkellimna ma' uħud minnhom u qalulna għalfejn ħassew il-bżonn li jkunu preżenti hawnhekk. Jiena li llum tfisser iktar minn drabi oħra raġuni li għandi żewġ teħbib close tiegħi li qed jiġġieldu din il-ġlieda. X'aħna nħeġġuhom imorru jiċċekkjaw kemm in-nisa kemm l-irġiel u jħeġġu ruħhom ma jaqtawx qalbhom, aħna qegħdin hemmhekk sapportalhom il-kollha kemm huma. Jiċċekkjaw mill-bidu qabel ma jkun tard wisq. Jiena llum survivor tal-breast cancer u nħossni li rrid nagħmel parti minn dat-tim. U nħossu l-ħtieġa illi mhux aħna biss, kulħadd kull min għandu mudur għandu jingħaqad magħna għal din il-kawża ġusta għax wara kollox huwa investiment fuqna u fuq il-mart li jista' jkollna aħna u anke waliedna. Qegħdin hawn b'solidarjetà għal kulħadd u anke biex inġibu n-nies iktar konxi biex intom tmorru tiċċekkjaw toqgħodu x'tistennew. M'għandhomx għalfejn jagħtu qalbhom li mmorru jagħmlu t-testijiet. Nqajmu iktar għarfien fuq il-5 cancers li qegħdin nitkellmu fuqhom daw ix-xahrejn, okay? Il-5 cancers huma breast, cervical, ovarian fejn jidħlu nisa u prostate u testicular fejn jidħlu irġiel. Pierre Borg il-moħ wara l-programm On the Road u din l-inizjattiva der sodisfat blatt kbir ta' parteċipanti fl-edizzjoni ta' din is-sena. Tkellimna wkoll ma' chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Michelle Muscat li spjegatilna aktar dwar dawn il-kampanji Pink October u Movember bit-tema Power Within. Power Within biex dak li jkun jekk sew jekk qed jikkombatti l-kanċer, sew jekk qatt ma ċċekkja lilu nnifsu, ninsibu s-seta ġewwa fina li nagħmlu l-pass li jmiss f'ħajjitna. Insibu dik is-saħħa li jekk għandna bżonn niċċekkjaw lil nfusna nagħmluh, jekk għandna bżonn imorru għall-kura nagħmluha wkoll.